Mela jiena Sister Denise Vassallo ili fil-ħajja reġjuża dis-sena nagħlaq 25 years. Għandi 49, ġejja minn ħames aħwa, jiena żgħira, Tomija Maħija. Konna triplets, nuħseb it-tfal, propja 23 years. Naħseb il-vokazzjoni tiegħi minn dejjem hemm kienet, dejjem kien dik xi ħaġa li unħobb ħafna l-missjoni jiena wkoll. Imma l-missjoni kienet hawn Malta. Jiena ma kellix it-tfal tiegħi. Kelli tfal lil babbin tefa' fil-ħajja tiegħi. U daw it-tfal provajt nagħti in-nuqqas li tħossu li m'għandhomx il-familja tagħhom. Allora I replace l-mħabba tiegħi pura, il-care, il-sense of belonging. Inti tista' tkompli fil-ħajja tiegħek. U tfal tal-lum li ħallejt waraj issa fil-home għadhom hemm u għandi tfal li nintaqa' magħhom issa llum il-ġurnata kbar u għandi kuntatt ħafna magħhom u jfittxuni wkoll. Għandi ħafna esperjenzi. Imma naħseb esperjenza li jiena esperjenzajt li kelli tfajla, iż-żewġet minn Anna u tellajta sal-altar. Naħseb dik kien moment vera li jħanos fil-ħajja tiegħi. Kull tifel u kull tifla li għaddew minn taħt idejja kellhom l-istorja tagħhom u b'mod jew ieħor daw it-tfal missu l-qalbi. Ġifieri ma nistax ngħid dik jew l-oħra. Naħseb it-tfal tant huma don, tfal tant huma sbieħ li ma tistax qisek tagħżel, ma nħoss li għandi nagħżel fiha, pa speċi kull tifel tifla għandhom is-sabiħ tagħhom, in-innoċenza tagħhom, il-batija tagħhom u l-ferħ tagħhom. Għandi 6 jew 5 li I'm very close with them, ħafna li jċempluli u nċempillhom, ngħidhom jiena qdaw għalikom. U anke kien nara oħrajn ġifieri naħseb jiena narħa pożittiva ħafna.